Ja, alldeles. أظن che li ma c'è stata.
nimxu ma' Ġesus għall-Kalvarju, niftakru kemm fil-fatt kien diffiċli dan il-vjaġġ. U kellu jerfa' is-salib fi toroq u l-joq ta' Ġerusalemm. Tawlhom biex isalbuh. Missier Alla tagħna, ibnet ġie umiljat, imwaqqar ċajt, u għammat ħadniet. Huwa wieġeb tiskiet, Grazzeljan marrieta tiegħek. Għamel li aħna nitalmu minnu imbagħtu tiskiet qalbna. U ngħinu bl-imħabba lil dawk li qegħdin ibagħtu minħabba l-ġustizzji tal-oħra. It-tieni stazzjon. بصير هنجيبوها
It-tista stazzjon. Ġesu jaqa' it-tielet darba. Naturaw fuq Ġesu il-vertu. Għax-salibek il-ħassijiet inti fejtna. Kristu Ġesu għad li kellu in-natura bħalna. Ma għadx ifittex tiegħu li hu daqsalla. Iżda xejjen lilu nnifsu bilħa in-natura tal-sir. Sar jixbaħ mill-bnedmin u der mill-barka tal-bnedmin. ċetten li Is-soldati għadu l-bint tiegħu u għasmuh serba. Sem minn kull wieħed minnhom. U ħadu kollet tunika. Din kienet libsa blaħjata. Minsuġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu ma nqattawiex. Iżda nitfgħu x-xorti għalija u lil-mint jaħodha. Dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura. Missier Alla tagħna nitolbuk għal dawk li huma missier fil-ikel. Amen. Ħenna għalina mulej, ħenna għalina. Ġesu imsamnar jekk dan il-Messija il-maħtur ta' Alla. Mulej Ġesu, imħabbtek bibni mis-salib. Nofsinhar waqt sena. Bil-kemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel qalb u jmut għal wieħed ġenerus. Iżda Alla urina ħabtu, meta Kristu miet għalina, aħna li konna qasna minn il-bejt. Mulej, int miet għalija u għall-bnedmin kollha. Ħanisserħu f'idejk, għax inti ħlaqtna bl-imħabba għalik. Ħenna għalina mulej, ħenna għalina. Li minnhom għaddejjin il-bnedmin tal-lum. Nitolbuk, O Marija, iftaħ żmien ġdid kapitli għall-bnedmin kollha u għamel kuraġġ lil dawk li qegħdin ifittxu jagħtu sens lil-ħajjithom. Ħenna għalina mulej, ħenna għalina. Imbir għal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu u lejla ħenna għalina u l-maqra tal-kubitna għalina. L-14 il-stazzjon. Ġesu imqiegħed fil-qabar. Natura fuq Ġesu il-vertu. Għas-salibek u l-mewtijiet inti ftejtna. Ġisor fil-għalina. Skont il-fehma tal-Papa. Missierna jinti
Aha.